F'mument daqstant sensittiv u delikat għal pajjiżna One News jinsab informat li l-Ministru Dolores Cristina fl-aħħar jumej għażlet li tmur Londra minflok tibqa' Malta. Dolores Cristina ħallit Malta l-ħadd li għadda u mistennija ta' sallura l-4 filgħaxija. Kelliem għal Dolores Cristina qal li l-Ministru qed tattendi għal konferenza internazzjonali fuq l-edukazzjoni u magħhom id-direttur tal-edukazzjoni. Għal din il-konferenza qed jattendu fost l-oħrajn ministri mill-Armenja, is-Saudi Arabja u l-Bangladesh. L-istess Kelliem ma kienx f'pożizzjoni jirrispondi għaliex f'mument daqstant delikat ta' krizi għall-Gvern, il-Ministru Cristina għażlet li tmur l-Ingilterra flok tibqa' Malta. Nhar il-ġimgħa bħala parti mir-reshuffle il-Ministru Cristina tilfet parti importanti mid-dekasteru tagħha, il-familja u l-politika soċjali. Dakinhar tar-reshuffle ftit wara li ħarġet minn Kastilja, Dolores Cristina ma riditx tikkummenta. Jumejn wara għażlet li tmur Londra minflok tinżel Marsa Xlok biex tappoġġja lil kap tagħha f'laqgħa li għalija attendew il-Ministri kollha fil-Kabinett inkluż Karmi F'Sudbonnici illi bħal Cristina wkoll tilef parti mid-dekasteru tiegħu. Dakinhar tal-laqgħa f'Marsa Xlok, Lorenz Gonzi kien għalhekk. Jkun naf mhux ovvja li meta inti tċaqlaq fil-Kabinett ikun hemm min ma jħux pjaċir, ikun hemm min ikun ħadem għal 4 snin fuq biċċa xogħol jgħid il-Prim Ministru issa se toħodili. Biex marret Londra, Cristina ma setax tattendi għal laqgħat tal-Kabinett, tal-Grupp Parlamentari u tal-Eżekuttiv illi fl-aħħar 3 ijiem iddiskutew il-kriżi fil-Gvern.